Bħala parti mill-Festival Science in the City, nhar il-ġimgħa filgħaxija, House Malta se ttella show bl-isem ta' Orkidea. Greenhouse hija NGO Maltija bbażata fuq riċerka dwar l-ambjent ta' madwarna. Din l-NGO tiġbor informazzjoni dwar l-Orkidea ta' Malta. Iltqajna ma' Titqajjem, koordinatriċi tal-Greenhouse, fejn spjegatilna x'inhu lan ta' din ix-show. Malta għandna 36 orkidea madwarna, insibuhom f'postijiet bħal dawn li huwa garig. Garig, sfortunatament ħafna nies jaħsbu li huwa xejn li f'ġebel u daqsxejn ħamrija. Fil-verità huwa hotspot ta' biodiversità u li xtiequ nagħmlu huwa li noħolqu dan l-awareness u mod kif qed noħolqu dan l-awareness huwa biex billi tfajna għamilna dax-show. U parti minn dax-show li ħajuri huwa kif inti tista' tgawdi l-ambjent imma toħsiebu wkoll fl-istess ħin. Orkidea mhix biss se tintroduċi lil pubbliku għall-orkidej Maltin li l-maġġoranza tagħna x'aktarx ma kunux jafu bihom, iżda se tqajjem iktar kuxjenza favur l-ambjent ta' pajjiżna. Greenhouse temmen bisħieħ li l-informazzjoni biss ma twassalx għall-bidla fl-imġiba u ma tweġibiet emozjonali li joħolqu l-bidla. Ix-show se tkun forma ta' teatru immersiv li inkludi taħlita ta' żeffiena, atturi u shadow puppetry. Ramon Azzopardi Fjott, artist u direttur viżwali ta' Orkidea, tan iktar dettalji fuq din ix-show. Qegħdin nikkollaboraw fuq teatru immersiv, ħajkolna shadow puppetry, ħajkolna atturi u żeffiena u ħajkolna minnhom ħajkunu miżbugħin ta' garik biex joħolqu atmosfera biex l-udjenza tkun tista' tassew tħossha ta' parsi qiegħda fl-atmosfera tal-ambjent. Orkidea tirrakkonta storja ta' karattru li ltaqa' ma' naħla fil-ħolm tiegħu. Din in-naħla tallimna kif jekk ir-relazzjoni li għandna aħna man natura nirrispettawha, in-natura tkun tista' tikber. Din ix-show se tittella nhar il-ġimgħa fis-Satellite Cinema fil-Belt Valletta. Il-wirjiet se jkunu fis-7:30, fid-9 u fl-10:30 ta' filgħaxija. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jidħol fuq is-sit ta' Facebook ta' House Malta.